fl-ewwel sena tiegħu l-gvern preżenti pubblika iktar atti u abbozzi tal-liġijiet mill-medja ta' gvernijiet oħra fl-aħħar tliet leġislaturi. Tul l-ewwel sena l-gvern pubblika 20 att, 32 abbozz tal-liġi u 333 avviż legali. Dan huwa iktar mill-medja tal-leġislaturi tal-1998, tal-2003 u l-2008 meta kkunsidrati flimkien. Għalkemm in-numru ta' viżi legali fl-2003 kien wieħed rekord minħabba subija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Fil-leġislatura preżenti ġifieri mid-10 ta' Marzu sal-1 ta' Wissu ġew ippubblikati 46 att, 65 abbozz tal-liġi u 594 avviż legali. F'kuntrast l-aħħar sena ta' gvern nazzjonalista ġew ippubblikati 16 att legali, 25 abbozz tal-liġi u 530 avviż legali. Carmelo Abela kellem għall-gvern u wieħed tal-grupp parlamentari Laburista qal li dan huwa xhieda tal-impenn ta' gvern li jwettaq dak li wiegħed. Ekku, fil-fatt il-gvern daħal bruħu ġismu biex jimplementa anke l-programm elettorali tiegħu, jiġifieri ħafna mill-liġijiet huma marbuta mal-implementazzjoni tal-programm elettorali li fuqu il-Gvern Laburista rebaħ l-elezzjoni ta' Marzu 2013. Fost il-liġijiet li għaddew f'din il-leġislatura s'issa nsibu l-finanzjament tal-partiti, l-Unjoni Ċivili, il-Liġi tal-Enna Malta, il-whistleblower, il-liġi tal-preskrizzjoni fuq il-politiċi u dik dwar l-abbuż fuq l-anzjani. Però l-ħidma parlamentari ma kienx liġijiet biss. Apparti minn hekk il-Parlament kellu ħidma kontinwa u regolari ħafna. Biżejjed ngħid ukoll li apparti l-liġijiet il-Parlament saru anke numru ta' sqarriet ministerjali kemm il-Prim Ministru nnifsu kif ukoll anke minn numru ta' ministri oħrajn. Li jfisser li l-Gvern ukoll qed jispjega l-ħidma tiegħu anke permezz ta' sqarriet ministerjali. Jagħti ċans lill-membri parlamentari taż-żewġ naħat tal-Kamra li jsaqsu fuq il-ħidma tal-Gvern, però naturalment ukoll qed jagħti informazzjoni lill-ċittadini Maltin Mawċin fuq il-ħidma tal-Gvern b'mod speċifiku fuq anki ħidma barra minn Malta, barra minn pajjiżna,